Bħala parti mill-pjan tal-Politika Nazzjonali għall-Ikel Sostenibbli li se tiġi pubblikata aktar tard din is-sena, il-Gvern qed jimmira li jkabbar l-art agrikola intenzjonata għal prodotti organiċi bi kważi 10 darbiet milli hija attwalment. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat li minn tarif li rnexxilha tikseb jirriżulta li l-pjanu li sas-sena 2030 il-persentaġġ tal-art li tinħadem għal skop agrikolu li jintuża għat tkabbir tal-prodotti organiċi mistenni jitla mid-0.58% ta' bħalissa għal 5%. Għal dan il-għan il-produtturi se jiġu offruti skemi ta' finanzjament brati aktar għolin minn qatt qabel, kemm għal dawk li jikkonvertu għal ħidma organika kif ukoll għal manteniment tal-istess produzzjoni. Il-kulħadd ħabbret li minn barra kumpens finanzjarju, il-pjan Malti se jkun qed jipprovdi l-għodda neċessarja biex il-produtturi u dawk involuti fis-settur lokali jibbenefikaw minn appoġġ f'taħriġ u pariri professjonali bħala assistenza lill-bdiewa u lin-negozju fis-settur agroalimentari għal l-ħxieraq f'ħidmithom. Dan kollu konformi mal-viżjoni li Malta timxi lejn futur fejn il-produzzjoni lokali tal-prodotti organiċi tibqa' attiva u vijabbli ekonomikament. Fl-istess waqt issir bidla fil-kultura tal-ikel, konsum akbar ta' ikel lokali, aktar ugwaljanza fid-dieta individwali u tisħiħ tar-reżiljenza u s-sigurtà tal-ikel bli proċessar ta' prodotti ta' kwalità u inizjattivi fir-riċerka, l-innovazzjoni u prattiċi li naqsu l-impatti fuq il-klima.